Mill-2020 Gvern Laburista immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela daħħal 103 atti parlamentari u 10 oħra mistennija jitlu sa din is-sena. Dan ifisser li sakemm tasal fit-tmiema din is-sena se jkunu ddaħħlu f'pajjiżna rekord ta' liġijiet ġodda. Dan hekk kif minn Jannar tas-sena l-oħra sakemm il-Parlament aġġorna għal vaganzi tas-sajf tresqu b'kollox 125 abbozz li minnhom 103 diġà għaddew mill-fażijiet kollha qabel saru liġi. Baxar abbozzi oħra jinsabu fl-aħħar stadju u mistennija jiġu approvati mill-fażi tat-tielet qari fl-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna wara li din tiftaħ f'Ottubru li ġej. Dan ifisser li f'perjodu ta' sentej se jkunu għaddew 113 il-abbozz ta' liġi. Dan ir-rekord ta' liġijiet jisboq in-numru ta' liġijiet li għaddew taħt gvernijiet nazzjonalisti. Dan hekk kif il-medja ta' liġijiet ġodda taħt gvernijiet nazzjonalisti mill-1987 huwa ta' 110 liġijiet kull 5 snin. Jiġifieri 3 inqas minn kemm Gvern Laburista immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela se jkun daħħal f'sentej. Fl-aħħar leġislatura ta' Gvern Nazzjonalista ta' Lorenz Gonzi f'5 snin bejn l-2008 u l-2013 iddaħħlu 112 liġi ġdida. Lan ta' dawn il-liġijiet li ddaħħlu f'dawn l-aħħar sena u nofs huwa li jkomplu jissaħħu l-istituzzjonijiet f'pajjiżna. Dawn ġew imfaħra minn istituzzjonijiet internazzjonali fosthom il-Kummissjoni Ewropea u diversi aġenziji ta' kreditu. Ta' min jinnota wkoll li dawn il-kisbiet favur is-saltna ta' dritt kienu mmajna mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista ta' Bernard Grech hekk kif din ivvutat kontra emenda kostituzzjonali. Din l-emenda kienet se tagħti iżjed poteri lill-awtoritajiet bħall-FIU biex jimponu multi u sanzjonijiet aktar ħorox fuq min jinqabad iwettaq reati gravi bħal ħasil ta' flus. Dwar dan tkellimna mal-wib tal-Gvern Glenn Bedingfield. Għaddejna numru rekord tal-liġijiet li xanna pjan leġislattiv ambizzjuż ħafna. Urdu ngħidu wkoll li għaddejna numru rekord tal-liġijiet fi żmien meta l-pajjiż kien għaddej minn pandemija. Dawn il-liġijiet kienu jinkludu wkoll qatt ta' riformi illi l-pajjiż jeħtieġ u li se nibqgħu nagħmlu sa tmiem din il-leġislatura il għaliex dak illi l-pajjiż jeħtieġ. Aħna rridu nagħmlu aħna gvern illi jisma', però fuq kollox gvern li jatwa, jaġixxi u gvern li jaħdem.